Determinati li flimkien ma' sħabi inkomplu naħdmu għal pajjiż. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kien il-partit li joffri soluzzjonijiet. Sosna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista li saritlu mill-ġurnalist u editur tal-Motor Today Kurt Sansoni fil-każin tal-Partit Nazzjonalista bħal tarġien. Mistoqsi dwar l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ta' Ġunju illi ġej, Bernard Grech qabel xejn sellem lill-MPs nazzjonalisti preżenti Roberta Metsola u David Casa u insista kemm jistgħu jinkisbu aktar riżultati utli għal pajjiżna li kieku l-Partit Nazzjonalista itella t-tielet siġġu. Immaġina kieku jkollna tlieta kemm nistgħu naħdmu iżjed. Immaġinaw il-Partit Nazzjonalista kemm jista' jkompli jagħmel ġid għal pajjiżna u għalhekk Kurt din mhijiex kwistjoni ta' jekk u forsi, hija kwistjoni ċertezza waħdem li naħdmu għaliex int jixraqlek l-aħjar. Mistoqsi dwar l-akbar tħassib preżenti għal poplu Malti u għawċi dak ta' żieda fil-prezzijiet u l-pis tal-olli tal-ħajja, Bernard Grech insista li s-soluzzjoni għandha tkun at source, ċoe li qabel xejn il-gvern għandu jibda jgħin lin-negozji sabiex il-prezzijiet ma jibqgħux jolew. Qed innejnu lil dik ir-raġel, lil dik il-mara, lil dak iż-żagħżugħ u żagħżugħa, għal dik il-familja li jmorru jixtru għaliex meta inti qed tgħin at source, allura tkun qiegħed tindirizza problema. Mela iva ngħinuhom, mela ma ngħinuhomx in-nies fin-negozju, mela n-nies fin-negozju huma xi edewwa. Fil-waqt li l-kap tal-Partit Nazzjonalista deskriva l-għajnuna fl-iskema tal-istabbilità bħala waħda kosmetika l-aħħar fatt illi l-pija tal-poplu qed jaqbel illi l-prezzijiet tax-xirijiet tagħhom ftit li xejra u differenza fihom. Mistoqsi dwar il-kwistjoni tal-ħaddiema barranin f'pajjiżna Bernard Grech insista illi mhux huma l-problema imma il-gvern illi ma ħasibx f'soluzzjoni fit-tul viżavi l-infrastruttura. Mhumiex huma l-problema, anzi aħna tkellimna u jien tkellimt fuq li dawn il-ħaddiema m'għandhomx jiġu abbużati. Jiena tkellimt fuq dawn il-ħaddiema għandhom ikollhom id-drittijiet bħal ħaddieħor. Jiena tkellimt illi f'dal pajjiż ħadd m'għandu jkun skjaf. Mela huma l-problema huwa l-gvern illi ma ppjanax minn qabel li kabbar il-popolazzjoni u ħoloq problema lin-nies. Il-gvern huwa l-problema mela l-ħaddiema. Il-ħaddiema jaħdmu jridu. Fil-waqt li insista li mhux min jitlob soluzzjoni mill-gvern huwa ir-razzist imma dak illi jħalli n-nies imutu f'nofs ta' baħar. Ħanejlek x'inhu razziżmu. Meta jkollok tifla qiegħda f'nofs ta' baħar tajjeb qiegħda tereq. U l-gvern ħalliha tereq għaliex hija barranija, għaliex ġejja mill-Afrika. Dak huwa razziżmu. Dak huwa r-razziżmu. Mela li titkellem fuq il-problemi tan-nies. Intant, mistoqsi dwar it-tisħiħ tad-diviża Ewropea Bernard Grech insista li dan ma jfissirx li Malta hija favur il-gwerer imma favur is-sigurtà tal-poplu Malti u għawċi. Fil-waqt li tem jgħid li l-Partit Nazzjonalista jemmen bisħiħ fin-newtralità, iżda ma jfissirx illi għandna nibqgħu ċassi u appella biex il-pajjiż jibqa' bil-għaqalu preparat għaliex bekk biss jista' jkun illi tkompli tissaħħaħ iż-żamma tal-paċi. Bernard Grech tem jgħid ukoll li jekk għal ħares qatt ikun hemm teddida serja li Malta tinsab f'dinja bħal kull pajjiż ieħor, inevitabbilment irridu nduru għad-diviża tal-Unjoni Ewropea.